Wara li l-Ministru Konrad Mizzi ma skludix li jkeċċi lil ħaddiema jekk fl-immedjat il-Union tal-Piloti ma taċċettax il-kundizzjonijiet offruti lilha mill-Gvern, l-ALPA qed tinsisti li bħalissa l-Air Malta għandha bżonn kull pilota. Dan intqal minn rappreżentant tal-piloti James Fenech f'risposti li ta' l-sensiela ta' domandi mibgħuta mit-tim tal-produzzjoni tal-programm NetLive. It-tlieta il-Ministru Konrad Mizzi kien mistoqsi speċifikament dwar din il-kontroversja kif il-ftehim kollettiv tal-piloti qatt m'hemmx qbil dwaru. Is there any possibility that the pilots could lose their job and you'd find new employees to replace them should the collective agreement not be signed? Jina, again, il-hope tiegħi huwa li għandna very fair package on the table, package li inkorpora increases. Naħseb li qawwijin fejn first officers jistgħu jiġu promoted, fejn first officers jaqilgħu aktar flus, u fejn il-kaptana wkoll se jkollhom l-opportunità li jaqilgħu flus u jaħdmu aktar sigħat. Jina, I hope li common sense can prevail. X'deadline tajtu lill-ALPA biex jiġu lura għandkom deċiżjoni minnaħa tagħhom? Ovvjament, il-ballun issa qiegħed in-naħa l-oħra tal-ground qiegħed għand l-ALPA. Il-pilots kollha as of today huma informati bil-proposti dettaljati kollha u jistgħu jistudjawhom. Ovvjament li nixtieq huwa li kemm jista' jkun malaj l-ALPA jagħmlu an extraordinary general meeting biex ikun hemm deċiżjoni dwar dan. Il-Ministru qatt ma nfurmana dwar tkeċċijiet ta' piloti, sostna James Fenech ma' NetLive. It-talbiet li għamlet l-ALPA huma adekwati għat-talbiet dwar it-tneħħija ta' kundizzjonijiet li kienu negozjati fi ftehim kollettivi preċedenti. Sansitra l-ALPA offrit li tibqa' bil-kundizzjonijiet preżenti u ma tieħu l-ebda żieda. Il-President tal-ALPA konfermalna illi sa issa m'hemm l-ebda laqgħa skedata mal-Ministeru jew mal-Air Malta.